Kemm ilhom jeżistu l-kunsilli lokali? Mhux wisq, għalkemm kienu ilhom jissemmew, kien biss fl-1993 li l-Parlament ħareġ bil-liġi li wittiet it-triq biex setgħu jitwaqfu il-kunsilli lokali u kellhom jgħaddu sentej oħra biex bdew jaħdmu ta' vera. Insomma, tikk iktar minn 10 snin ilu bdew. U kull 3 snin isiru l-elezzjonijiet, dejjem is-Sibt u dejjem f'Marzu. U billi l-elezzjonijiet tqassmu, kull sena jkun hemm xi elezzjoni. U kemm hawn minnhom? 68 kollox, wieħed għal kull belt u raħalli hawn Malta. 14 minnhom qegħdin f'Għawdex. U jekk forsi se tistaqsi jekk hux wisq, żomm f'moħħok li hemm min jgħid li hemm bżonn xi ftit oħra. Ġieli semmit fost ir-residenti ta' Flerdeli u anke ta' Tinje pereżempju. X'għodu jagħmlu l-kunsillira? Jiltaqgħu forsi darba fil-ġimgħa jew fix-xahar u jiffurmaw parti minn sottokumitati li fihom ikollhom xi kariga. Jiġbru l-ilmenti u jaraw li l-ħaddiema tal-kunsill jieħdu ħsieb li jmexxuhom. Il-kunsilli għandhom rwol fil-manteniment u żbuħija tal-lokal, fuq il-gwardjani lokali, fil-ġbir ta' skart u jmexxu ċertu amministrazzjoni ġenerali għall-Gvern ċentrali, bħal pereżempju ġbir ta' kiri. Jorganizzaw inizjattivi kulturali, soċjali, anke ġemellaġġi u inizjattivi oħra fl-Unjoni Ewropea u ġieli ċertu kunsilli ħadu f'idejhom proprjetà tal-Gvern li ma kienx qed tintuża tajjeb. Oħrajn ħadu f'idejhom libreriji lokali u anke reġjonali, dawl tat-toroq, bus shelters, liċenzji tal-kummerċ u insomma bejn gwardjani u tribunali sar għandhom xi jagħmlu mhux ħażin, però xorta jibqa' l-fatt li l-kunsilli jaqsmu s-saħħa tagħhom ma' ħafna oħrajn, mal-pulizija, mal-awtorità dwar it-trasport, mal-MEPA, mal-Gvern ċentrali u anke mal-Unjoni Ewropea, għax kollha bejniethom jagħmlu s-saħħa governattiva. Kemm jaqalgħu flus il-kunsillira? Propjament xejn. Is-sindku jaqla jew taqla xi ħaġa żgħira fis-sena, però l-kunsillira ma jaqalgħu xejn. Huma l-ħaddiema tal-kunsilli li jitħallsu u jitħallsu mill-allokazzjoni li tingħata lill-kunsill. Is-segretarju eżekuttiv, pereżempju, jitħallas u kull kunsill għandu wieħed minnhom. Huwa l-kap amministrattiv, eżekuttiv u anke finanzjarju tal-kunsill, però jieħu d-deċiżjonijiet mal-kumplament tal-kunsill. Imma l-kunsilli għandhom flus jew le? Xi ħaġa għandhom. Fl-ewwel tas-sena b'kollox kienu ingħataw 4 miljun lira u nofs u kull sena tikka żdiedet l-allokazzjoni. Illum jieħdu xi 10 miljun lira bejniethom u jekk tqassamhom fost 68 kunsill fil-fatt mhux ħażin, imma hemm min jieħu aktar u hemm min jieħu inqas. U xi ftit flus jagħmlu wkoll bejn il-multi li waħlu l-wardens pereżempju u bejn il-fondi tal-Unjoni Ewropea li wħud minnhom applikaw għalihom. Għal-kurżità, jekk ma jitħallsux, x'joħorġu għall-kunsill jagħmlu? Min joħroġ għax iħobb il-lokal, min biex javvanza fil-politika, min għall-esperjenza, min biex imexxi l-messaġġ ta' xi partit fil-lokal, min biex jirrappreżenta xi għaqda jew xi interess partikolari u x'inhu interessanti li mhux bil-fors tkun mill-lokal biex toħroġ għall-elezzjoni tal-lokal, lanqas biss għandek għalfejn tkun Malti, basta tkun ċittadin fl-Unjoni Ewropea. Il-Gvern jista' jiddeċidi li jagħlaq kollox? Diffiċli. Issa l-idea tal-kunsilli apparti li drajnija qiegħda fil-Kostituzzjoni. Hemm id-Dipartiment tal-Kunsilli Lokali li huwa l-punt ta' riferiment tal-kunsilli fis-sistema taċ-ċivil u apparti da kollu Malta rratifikat il-Council of Europe Charter of Local Self-Government. Diffiċli insomma. Għal-kurżità, dawk l-armi min iddeċidihom? Għax bej weraq, fjuri, ċrieki, diamanti, slaleb, mewġ, pizzi, siġar, anġli, kastelli, annimali u kull xorta ta' kulur, vera għandi kurżità.